Il-medja soċjali kienet iddominata bil-kalzetti. Kalzetti li mhumiex pariċ. Għaliex? Biex tinħoloq kuxjenza dwar World Down Syndrome Day. Ġeżżajr min-naħa tal-pubbliku li mhux biss qajjem kuxjenza dwar din il-kundizzjoni, iżda jagħti kuraġġ lil persuni bid-Down Syndrome u l-qraba tagħhom li s-soċjetà hija lesta li tilqa' u titratta lil dawn in-nies bħal kull membru ieħor. Anzi, membru li jnissel bissima lil persuni tal-madwar. Joanne Sherry, President ta' Down Syndrome Association, saħet magħna li l-assoċjazzjoni kienet sorpriża kemm kien hawn nies li pparteċipaw f'din il-kampanja. Dis-sena veru esplodejna, ġifieri veru tawna support fl-awareness li kellna u veru apprezzajna ma stennejniex daqshekk support. Dan kollu bil-għani li l-pubbliku jitgħallem jitratta lil dawn il-persuni b'mod normali fuq l-istess livell. Aħna nixtiequ li ma tibqax dik biża li kif ħanaġixxu ma' daw it-tfal u ma' daw l-adulti, kif ħankellmuhom, x'ħan għamlu jekk jinsibu persuna jekk hux ħanaġixxu magħha ta' tfal żgħar, jekk huma kbar jekk hux naġixxux normali magħhom ta' tfal kbar. Naraw l-abiltajiet tagħhom, dik hija l-importanza tal-awareness biex id-distanza tonqos ovvjament, u jekk jista' jkun ma tkunx hemm distanza. L-appoġġ kontinwu lil dawn il-persuni raba tagħhom huwa kruċjali għal-livell ta' ħajja aħjar. Għaldaqstant l-Istat jagħmel il-parti tiegħu wkoll permezz tal-Aġenzija Support li toffri servizzi varji. Sherry spjegatilna kif dawn is-servizzi minn din is-sena se jkunu offruti mid-Down Syndrome Clinic f'Birkirkara wkoll. Toffri helpers li tara ovvjament jekk għandhom bżonn għajnuna anke biex isibu forsi xogħol jew forsi għajnuna itwassalhom fejn u kif iridu jagħmlu biex isibu xogħol u jsibu għajnuna oħra. Jekk ikunx hemm għajnuna peress li forsi l-ġenituri jkunu anzjani, forsi jkollhom bżonn personal assistant jew helper. L-affarijiet li jipprovdu l-Aġenzija Support huma ħajndew mill-klinik tal-adulti. Għalhekk jekk rajt lil xi ħadd bil-kalzetti ma jaqblux, x'aktarx li nġibditlek l-attenzjoni għal raġuni ferm iktar nobbli milli ħsibt.